L-Assoċjazzjoni tan-Negozji Żgħar u Medji, Ir-realtajiet, ħabbret id-dettalji tas-sarriġ li għamlet fost 250 negozju ta' daqs żgħir u medju mifruxa madwar Malta u Għawdex. In-negozji li pparteċipaw ivarjaw fil-prodott li joffru, minn ħwejjeġ sa' affarijiet għad-dar, teknoloġija, servizzi f'diversi oqsma u oħrajn. L-sarriġ li kien preżentat waqt konferenza tal-aħbarijiet juri l-andament tal-bejħ f'Diċembru li għadda. 53% qalu li l-bejħ tagħhom baqa' l-istess, waqt li 21% qalu li naqas. Minn dan l-isħarriġ wieħed jinnota li paragunat mas-sena ta' qabel, fis-sena 2017 kienu 32% li qalu li l-bejħ żdied, filwaqt li fis-sena 2018 dawn naqsu għal 26. Fi kliem sempliċi, fuq sena naqsu dawk li qalu li marru tajjeb fil-miliet. Il-maġġoranza ta' dawk li wieġbu jew baqgħu l-istess jew il-bejħ tagħhom mar allar. Jissemma wkoll kif il-Black Friday weekend affettwa ċifri, tant li f'Diċembru kellha tnaqqis fil-bejħ. L-isħarriġ juri li 51% tan-negozji qalu li l-bejħ żdied matul l-2018, filwaqt li 17% qalu li naqas u 32% sostnew li baqa' l-istess. Fatturi prinċipali li waslu għal tnaqqis fil-bejħ kienu l-kompetizzjoni, iż-żieda fil-prezzijiet tal-prodotti u s-servizzi offruti kif ukoll ix-xiri online. 22% ta' dawk intervistati qalu li l-profitt naqas meta mqabbel mas-sena ta' qabel, filwaqt li 46% qalu li l-profitt baqa' l-istess. Aspetti negattivi li qed jesperjenzaw in-negozji huma traffiku li qed jaffettwaw il-prodott jew servizz li joffru, in-nuqqas ta' infrastruttura li għandu l-pajjiż u l-barranin li qed ibigħu prodotti b'mod illegali. 59% qalu li l-aspettattiva tagħhom għal din is-sena hi li jibqgħu l-istess jew li l-bejħ imur lura.